Ġo inkassar resqet il-każ tagħha fil-Qorti Ewropea ta' Drittijiet tal-Bniedem wara li l-Qorti Kostituzzjonali ta' Malta bidlet id-deċiżjoni tal-Primawla tal-Qorti Ċivili u ċaħditilha dritt ta' żwieġ. Il-Qorti Kostituzzjonali qalet li fis-sitwazzjoni li tinsab fiha llum Kassar la tista' tifforma sħubija ma' raġel u lanqas ma' mara. Imma dan mhux minħabba reġistratur ta' żwieġ imma minħabba nuqqas ta' liġi li taħseb għal forma ta' sħubija tal-ħajja għal min hu fis-sitwazzjoni tagħha. Wara din id-deċiżjoni tal-Qrati Maltin ġo inkassar permezz tal-avukati tagħha Jose Herrera u David Camilleri fetħet każ quddiem il-Qorti Ewropea ta' Drittijiet tal-Bniedem. Ġo inkassar qed titlob il-Qorti Ewropea ta' Drittijiet tal-Bniedem biex tordna li tingħata kumpens wara li l-Qrati Maltin irrikonoxxew il-fatt li d-drittijiet tagħha kienu nkissrula imma m'offrewx l-ebda rimedju effettiv. Il-każ ta' ġo inkassar li twildet raġel iżda kienet rikonoxxuta bħala mara wara li għamlet operazzjoni mistenni jistema' fix-xhur li ġejjin. Qrati Maltin marru kontra d-deċiżjoni li ħadet il-Qorti Ewropea ta' Drittijiet tal-Bniedem fil-każ Christian Goodwin kontra r-Renju Unit. Dakinhar il-Qorti fi Strasburgu konkludiet li wara li persuna transessuali tkun għamlet l-operazzjoni ma tistax tiċċaħħad mid-dritt ta' żwieġ inkella jkun qed jinkiser artiklu 12 tal-Konvenzjoni Ewropea ta' Drittijiet tal-Bniedem li Malta hija wkoll firmatarja tagħha.